Is-sitwazzjoni li ninsabu fiha llum hija frott il-ħidma u l-kuraġġ tas-soċjetà ċivili, tal-Partit Nazzjonalista u tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizja. Irridu nerġgħu nagħtu lil pajjiżna isem illi jixraqlu. Hekk sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Grech waqt intervista li saret llum il-Kapititur tal-Kamra tal-Aħbarijiet tal-Avin Malta Chris Pereġina l-għada illi l-ex Chief of Staff Kastilja Keith Kembri flimkien ma' 9 persuni oħra inkluż Brian Tonna u Kalċini ta' Nexja Biti għatta l-ewwel lejl tiegħu f'ċella fil-ħabs ta' Kordin. Filwaqt li insista qabel xejn li l-qorti ser tkun qed tiddeċiedi jekk dawn il-persuni u mhix ħatja jew le, wasaħaq li wasalna sawn grazzi għal kuraġġ li kellu Simon Busuttil sabiex jitlob għall-inkjesta minkejja li l-magna laburista irridikolatu kemm il-darba kif ukoll għall-ħidma sfiqa ta' Daphne Caruana Galizja li kixfet din l-informazzjoni sa mill-bidunet. Wast qal li huwa importanti li l-Kummissarju tal-Pulizija flimkien mal-qbija tal-Korp, il-ġudikanti u l-Maġistratura jkunu sostnuti kif suppost sabiex ma jkunx hemm għalfejn illi il-politiċi jitilgħu il-qorti biex jaħdmu l-istituzzjonijiet, sabiex ma jkunx hemm għalfejn illi n-nies jinżlu fit-toroq biex f'pajjiżna titwettaq il-ġustizzja, sabiex ma jkunx fidejn il-jett tal-Prim Ministru biex l-istituzzjonijiet tal-Gżejjer Maltin jaħdmu kif suppost imma bl-awtonomija tagħhom kif titlob il-liġi. Ħalli aktar u aktar pulizija, aktar u aktar maġistrati u ġudikanti, aktar u aktar persuni fuq politiċi, ma mhux biss politiċi li għandhom awtorità fil-pajjiż ikomplu jsibu l-kuraġġ f'dan il-mument ta' prova biex iwettqu dmirhom ħalli neħilsu lil dan il-pajjiż mill-madmad tal-oppressjoni, tal-korruzzjoni, tal-kriminali. Mistoqsi dwar it-tieni talba għal maħfra presidenzjali li talab Vince Muscat il-Koħħu sabiex jikxef informazzjoni dwar 3 każi oħra wara li ammetta l-involviment tiegħu fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizja u tal-avukat Carmel Kirkop, il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista illi il-Prim Ministru Robert Abela ħareġ b'ħeffa jgħid li l-poplu ma kien hemm l-ebda politiku involut fl-informazzjoni li tal-istess Koħħu. Ftit tal-jiem wara fix-xhieda tiegħu Muscat saħaq illi hemm Ministru attwali involut f'attività kriminali. Bernard Grech qal kif jista' jkun illi Abela jibqa' plaċidu quddiem dan kollu, kif jista' jkollok ministri friski bħal ħassa fil-Parlament meta hemm din l-allegazzjoni fuq rashom. Ikunu quddiemna daw u nibdew ngħidu bejnietna tgħid dak, tgħid dak, tgħid dak u ngħidulhom tkellmu u allura huma possibbli kuntenti l-ministri li wieħed minnhom naqas skont dak li qed jgħid il-Koħħu u kollha kuntenti li dak li wieħed għadu magħhom. Bernard Grech saħaq illi pajjiżna jixraqlu aħjar, il-poplu Malti u Għawċi jixraqlu li għajx f'pajjiż normali, pajjiż illi tkun gburi li se jaħlu art welidek, pajjiż fejn il-ġurnalisti ma jaħdmux fil-biża'. Għalhekk wasostna li ser jibqa' jirsisti sabiex il-Gżejjer Maltin jinħelsu mill-madmad tal-korruzzjoni.